tinsab f'pożizzjoni finanzjarja mwera. Fil-istess awdituri din jgħidu li hi mhix qiegħda f'pożizzjoni biex tagħmel tajjeb għal bżonnijiet kapitali għal proġetti ġodda u li m'għandix biżejjed liquid assets jew cash biex iġġib kapital biex jagħmlu proġetti. Issa nafu l-Power Station ħad tiġi tiswa ma' 370 miljun euro. Għal mistoqsijiet tagħna huma da qabel xejn. Min kien responsabbli biex jagħmel dak li jsejjaħ financial due diligence jiġifieri checking ta' kemm hi b'saħħitha jew le il-gasol minnaħa tal-Gvern. Saret xi dispensa minnaħa tal-Gvern biex ma jsirx tal-eżerċizzju ta' eżami finanzjarju ta' dawn il-kumpaniji. Tielet punt, il-fatt li l-gasol tinsab din situazzjoni finanzjarjament imwera ħajkollu impatt fuq il-proġett jew le. Il-pożizzjoni finanzjarja tal-gasol kienet xi raġuni għaliex id-deposit ta' 30 miljun li kellu jagħmel tajjeb għat-tnaħħis ta' dawlu ilma l-familji għadu ma tħallas. Ġenajt, jista' jkun il-Gvern għandu spjegazzjoni tajba għal dawn il-mistoqsijiet li qed tagħmel oppożizzjoni u nisan barra, però s-silenzju tal-Gvern qed iġib ħafna spekulazzjoni.